Lat dwar l-impjiegi u relazzjonijiet industrijali ilu 12 sena fis-seħħ. Permezz ta' viżi legali liġijiet sussidjarji jiġu aġġornati. Madankollu dan mhuwiex biżżejjed sabiex il-liġi tlaħħaq mal-bidliet fil-qasam industrijali. Jispjega dan Dr. Corey Greenland, konsulent ta' relazzjonijiet industrijali. Illum għandna sitwazzjoni fejn industri sħaħ f'pajjiżna mhumiex regolati permezz ta' wage regulation orders, jiġifieri għandna numru ta' regolamenti settorali li jkopru ċertu setturi u setturi oħrajn mhumiex koperti. Għalhekk ma kienx sorpriża li l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem ipproponiet numru ta' bidliet fil-liġi tax-xogħol, proposti li ħolqu kontroversja. Proposta li ma niżlitx tajjeb mal-unions hija dik dwar is-sick leave. Greenland jispjega li bħalissa il-liġi tħalli fidejn it-tabib li jżur l-impjegat id-dar sabiex jiddetermina jekk l-impjegat huwiex tajjeb għax-xogħol jew le. Finalment, jekk inti tabib jiċċertifikak fit for work mhux tajjeb għax-xogħol, dak iċ-ċertifikat stands u awtomatikament għandu jiskatta s-sick leave. Problema oħra li jiffaċċja min iħaddem fil-konfront ta' trade unions hija innuqqas ta' regoli u kriterji ċari dwar ir-rikonoxximent tal-unions fuq il-post tax-xogħol. Sal-lum għandna assenza totali fil-qafas legali, ġifieri llum l-unika ħaġa li tirregolana hija l-prattika industrijali u d-deċiżjonijiet ta' tribunal industrijali, illi mhux dejjem neċessarjament ħajkunu konsistenti ma' xulxin. Għalhekk jidher li wasal iż-żmien sabiex il-qafas legali f'dan il-qasam jaġġorna ruħu. Dwar dan jaqblu żewġ naħat tant li kemm min iħaddem u kemm il-unions qed iresqu l quddiem il-proposti tagħhom. Jidher li hawn id-dibattitu l-kbir se jkun dwar il-kif u mhux jekk hemmx ħtieġa ta' bidla.